L-ikbar periklu għas-suċċess ekonomiku li kiseb pajjiżna fl-aħħar 4 snin huma l-wedid firħa li jibdew ifajru l-partiti politiċi mingħajr ma jsir studju dwar jekk humiex fattibbli. Sqar il-Ministru Edward Cicluna meta tkellem b'sodisfazzjon dwar l-4 rapporti ta' istituzzjonijiet internazzjonali ippubblikati fil-jiem li għaddew li eżaminaw id-diversi dimensjonijiet tal-ekonomija Maltija. Rapporti li faħru l-andament ekonomiku ta' pajjiżna u bassru futur daqstant b'saħħtu, filwaqt li xejnu allegazzjonijiet tal-oppożizzjoni dwar diversi oqsma u li konfermaw li l-ġid qed jinfirex fis-saffi kollha tas-soċjetà li l-ispiża tal-gvern hija kontrollata li d-deficit baqa' nieżel u li l-pensjonanti qegħdin f'sitwazzjoni aħjar fost oħrajn. Cicluna wissa li jekk l-oppożizzjoni tibda xejjer proposti mhux studjati bil-galbu fil-kampanja elettorali li mhumiex fattibbli tintefa' pressjoni fuq il-gvern biex jippreżenta proposti daqstant attrajenti li mhux neċessarjament jgħinu lill-ekonomija fit-tul. Malta jistħoq il-aħjar tenna Cicluna. Minnaħa tiegħu segretarju parlamentari Ian Board saħaq li l-gvern qed jikseb fondi Ewropej bil-għaqal biex dawn jgħinu il-gvern joħloq skemi li jgħinu aktar nies żgħażagħ jidħlu fid-dinja tax-xogħol, jixprunaw l-investiment u jsaħħu l-ekonomija. Sforzi li qegħdin jikkontribwixxu għas-suċċess tal-gvern.